Ir-raġel tilef ħajtu wara li tlieta filgħodu nqabad f'gabina ta' van f'inċident ta' traffiku f'Ħażebbuġ. Fil-ħabta kienu involuti van ta' kumpanija tal-iskart li kien qed jinstaq fid-direzzjoni ta' Ħalqormi u trakk tal-kostruzzjoni. Il-pulizija qalet li l-vittma huwa ndjan ta' 40 sena u li kien joqgħod il-Ħamrun. Il-każ seħħ fi triq l-imdina Ħażebbuġ hawnhekk għall-ħabta tal-10 l-10 nofs ta' dalgħodu, ħabta frontali kif għedna bejn van u trakk. F'ġirja kontra l-ħin, il-vittma li kien waħdu fil-van inħareġ minnu f'operazzjoni mill-aktar delikata minn membri tal-Protezzjoni Ċivili. Huwa kien assistit ukoll minn tim mediku mill-Isptar Mater Dei biex il-vittma jinħareġ kellha titqatta parti mill-gabina. Imma d-daqqa tabija li kellu fil-van ħafna minnha fl-ixken tal-plastik spiċċaw imxerda f'nofs ta' triq. Ir-raġel ittieħed l-isptar b'ambulanza f'qada kritika iżda ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Ix-xufier ta' trakk, raġel ta' 61 sena u li joqgħod ħaltarxien, ma weġġax, iżda kien taħt xokk qawwi. Fuq il-post intalbet l-assistenza anke uffiċjali mit-taqsima tal-muturi fi ħdan Transport Malta. Għal xi ħin, iż-żewġ karreġġati tal-bypass ta' Ħażebbuġ kellhom jingħalqu. Kawża tal-inċident, it-traffiku ġie devjat u Transport Malta ħeġġet lill-pubbliku biex jieħu rotot alternattivi. It-tieni inċident seħħ madwar 3 sigħat wara fi triq l-Isqof Xikluna f'Ħalqormi. Anzjana Żebbuġija ta' 77 sena mietet wara li ntlaqtet minn van għal ħabta ta' 2:15 ta' wara nofsinhar. Il-van kien misjuq minn raġel ta' 34 sena u li joqgħod il-birgu. L-anzjana ngħatat lajnuna minn tim mediku iżda ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. Filwaqt li x-xufier tal-van ittieħed l-isptar għall-osservazzjoni. Biż-żewġ każi infetħet inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Joe Mifsud. L-investigazzjonijiet mill-Pulizija għadhom għaddejjin.